Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu reġa' qabad ikellem lil gbarat tal-qassisin u lill-Fariżej bil-parabboli u qalilhom: Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu. U bagħat għall-mistednin tal-qaddija tiegħu biex jiġu għall-festa, imma dawk ma ridux jiġu. U reġa' bagħat qaddija oħra u qalilhom: Għajdu lill-mistednin, ara il-mejda tiegħi lesta, il-barrin u l-oġġiela msemna diġà maqtula u kollox lest, ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ, min mar l-għalqa, min għan-negozju tiegħu, u l-bqija qabdu l-qaddija tas-sultan żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħat is-soldati tiegħu, eret lil dawk il-qattila u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddija tiegħu: il-festa mħejjija, imma lil dawk ma kienx ta' min jistidinhom għaliha. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddija ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu, ħżiena u tajba, u s-sala mtliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda, u hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ. U qallu: Ħabib, dan kif tħall hawn m'intix liebes għall-festa? Dak tbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu: orbtulu riġlejh u jdejh u wadbuh il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Għax ħafna huma li msejħin, imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bidna. Il-kelma ta' Alla llum hija impenjattiva ħafna. Ta' min jinnota li din il-parabbola Ġesu jgħidha lil kategorija partikolari ta' nies. Kellem lil gbarat tal-qassisin u lil Fariżej. Huma n-nies li kienu jafu l-liġi, n-nies li kellhom il-kult f'idejhom, il-poter reliġjuż f'idejhom. U qed jinsisti magħhom li donhom irċivew l-istedina għall-festa tat-tieġ, għall-festa ta' mħabba, u kulħadd kellu x'jagħmel. Kulħadd qal le, jiddispjaċini għandi x'nagħmel jien. Kultant aħna wkoll nistiednu lil xi ħadd u ma jiġix, u nibqgħu niftakruha din il-ħaġa, stidintu u ma ġiex. Aħna l-Maltin niftakru wkoll minn ma stidinniex, hija xi ħaġa li tant inħossuha di tal-istedin. Imma nistgħu nifhmu il-mentalità li biet jitkellem Ġesu tal-istedin, kemm importanti l-istedin, kemm meta jsir u ma jiġix onorat u kemm meta ma jsirx, meta dak li hu ma jistidnekx. Mela le ma nagħtix rigal, ma stidnitniex, eċċetera, eċċetera. L-istedin kemm importanti għalina. Allura meta bniedem jistiednek u inti ma tagħtix każ, jew addirittura min jiġi jistiednek f'ismu is-sawtu jew iżżebilħu, allura inti hemmhekk verament tinsulta lil min qed jistiednek. Imma Sinjur mhux biżżejjed imbagħad jistieden lil kulħadd għax donnu qed jgħidilhom isma' intom għandkom x'tagħmlu. Imma allura jiena se nistieden lil kulħadd, ħżiena u tajbin. Ma qgħodx jgħidlek inti tajjeb biex nistiednek, le, jistieden lil kulħadd. Imma jippretendi li nilbsu l-libsa tat-tieġ, tajdu li di x'inhi. Il-libsa tat-tieġ hija l-libsa tal-imħabba, x'tieġ hija l-festa tal-imħabba. Inti jekk aċċettajt l-istedina tal-mulej, tilbes il-libsa tal-imħabba. Għaliex inkella inti mort imma ma mortx bil-qalb. M'intix ippreparat għall-festa tal-imħabba.
Nixtieq ngħid kelma fuq l-ewwel qari. L-ewwel qari huwa wieħed mill-paġni li jiena jiddisturbani ħafna. Rid nammetti li kull meta naqraw din il-paġna mill-ktieb tal-imħalfin jiena nitħawwad. Għaliex inti għandek missier li jagħmel weda mal-mulej, l-ewwel persuna li tiġi tilqgħu joffriha sagrifiċċju tal-ħruq. U dan ma qas jargumenta mal-mulej, għandu idea tal-mulej li issa lawettek m'hemmx tagħmel checkmate. Abram fil-fatt li jidħol fid-dialogu mal-mulej, il-mulej jgħidlu jiena rajt il-qalb tiegħek m'għandix bżonnu lil ibnek. U allura din il-ħaġa hija paġna ftit stramba li għalkemm qed nitkellmu fuq l-istess Alla ma jsir xejn biex jimpedixxi dan is-sagrifiċċju ta' ħruq. Din tifla għax huma terribbli l-kliem fi tmiem ix-xahrejn li għamlet tiġġerra fl-għoljiet, x'għamlet eżatt ma nafx, għaliex kellha bżonn xahrej biex tibki xbubita. Reġgħet lura għand missiera u dan għamel minnha li kien wiegħed ma daw wediet li jiena jħawduni li inti twiegħed li taħraq lil bintek biex toffri sagrifiċċju lil Alla. Daw kienu sagrifiċċji li Alla ipprojbixxa ma rridx. U allura hawnhekk nindunaw li il-mentalità ta' Iżrael għadha ma ġietx purifikata, għadhom jittrattaw il-Alla bħalma l-popli Kananin kienu jittrattaw il-Alla tagħhom. Veru Alla tagħna huwa Alla ħaj u Alla veru, imma m'għandux bżonn is-sagrifiċċju ta' wliedna li taħraq il xi ħadd minn uliedek b'sagrifiċċju lill-Alla. Biss hemm kelma tremenda jiena iddaħħalni ġo oxorti meta jgħid tajt kelma lil mulej u ma nistax nerġa' lura minnha. Kemm il-darba niksruha din il-ħaġa aħna. Nagħtu kelma lil mulej u nerġgħu lura minnha. F'dan is-sens din il-paġna qiebsa tal-ktieb tal-imħalfin tagħtina x'naħsbu.